ħajneħ jiprofa jara r-realtà, xjonqos mill-bniedem jekk jitlef id-dinjità. Ħala tqis illum u għada m'hemmx verità, il-ħajja tagħtu kollox barra naqra libertà. Tafatu f'sitwazzjoni li tħasseb il-kuraġġ, qabad il-lapes fidu ħalses l-aħħar messaġġ. Dema li markat bħal sinjal ta' tbatija, sinjal jimmarka l-kuraġġ blebda mistħija. Turi moħ jibza li neħħal biża u ramija, kiteb fuq sħabu kemm xejn differenti. Kif l-akbar ħabiba tilablu bis-sentimenti, qalbu jistħi jiftaħ u hemm raġuni evidenti. L-imħabba speċjali biex tara bil-lenti, kompla jgħid li jħossu wis indipendenti. Minn flok rawa triq wadbulu l-kummenti, u kwota li s-suċessi ma jiswewx sold, għax ma tneħħix dan iż-żmien blebda ammont. U tasal fej tasal terġa' lura minn fej kont. Missieru dejjem lilu jitmandaw, nervi supervjaw, il-menti jindannaw. Jaf li memx libertà u d-demoni jigravaw, l-anġli jimmutaw, sibijiet u ibelħuħ. Ma min ma jaqbilx, dlonk u arbuħ, qabdu ituħ u ħadd ma qabes għalih. Spiċċa vittma tal-bullying, vuċi bla smieħ, għax kulħadd iwa imma kulħadd jitħad bih. Tem jgħidlu ġieħ, jaf li ser jinsieħ, tefa litra fuq il-mejda, broda li ma bħala, saqsa l-mulejala, britorn li ma jsieħx, mux fuq ixbija tijak għax żgur li ma nixbħekx. Tal-moment paxxi rasek u wisu ma jafekx, il-ħin jieqaf jekk għaddu għaddej mux xieraq. Ista tagħmel sens għax illum sar kull bieraħ, dil-ħajja bla ħsieb, għatta l-aħħar paġna u aħraq il-ktieb. Ma sabx għandu japprezza, ħala għajnieħu reħila minn fuq il-banketta. Għandi problema. Għandi bżonn